Skema li qed toffri l-jieli f'lukandi ta' 5,000 bi prezzijiet irħas ħafna, iżda meta persuni qed jaslu fil-lukandi offruti lilhom qed jispiċċaw iħallsu l-prezz oriġinali li toffri l-lukanda. Persuna li kien juża din l-iskema għalinna li għal diversi snin din l-iskema kienet waħda tajba u effiċjenti, madankollu f'dawn l-aħħar snin bdiet il-problema li ma jitħallsux il-flus. Persuna oħra li ssieħbet din l-iskema f'dawn l-aħħar xhur għaltina li kontinwament hemm nies li qed jingidmu minn din il-kwistjoni bħalma ġrala hi u l-familja tagħha. Jien ir-raġel li deċidejna speċi jaqblejna u ħallasna 3845 għall-membership. U for 1 week immorru fejn immorru 575 għal 4 persuni u speċi għamilna dan il-membership. Dawn il-persuni li huma kollha membri ta' skema Rediscover the World Platinum International Services ikunu ħallsu lill-kumpanija biex isiru membri magħhom fil-waqt li mill-naħa l-oħra il-kumpanija tibbukjalek il-lukanda li tkun tixtieq toqgħod fiha skont is-sħubija li tkun għażilt. Iddeċidejna li nsifru ta' wissu, ikkuntattjajna ma' Benny Gawci għax jitieħu dawn l-affarijiet u tajni ġifieri l-flus u kollox lila u insomma da żmien wasal iż-żmien biex insifru. Morna f'din it-lukanda l-Italja kif wasalna hemm. Receptionist għalinna hawnhekk ma tħallas xejn minn din Benny Gawci, għalinna tidottuni 2,800. Dak il-ħin il-pożizzjoni kif qiegħda jiena biżiet iżda. Ir-raġel qabad ħareġ il-viża ma kellix alternattiva oħra. U għaddejnija. Fost diversi kuntatti li saru biex tissolva din il-problema li għalbidu lil din il-familja qalulhom li kien biżbal ġenwin huma qed jallegaw lil General Manager ta' din il-kumpanija Bernadette Gawci ġebitilhom skuża li għandha problemi familjari. Ġejna kkuntattjajnija fejn ilha tgħid din il-gidba għal snin twal issa fejn tgħid li omma jidher saħansitra qaltilna wkoll li omma mietet. Skuża li repetieta lil diversi nies mill-inqas mill-2015 li spiċċaw ingidmu minn din is-sitwazzjoni snin ilu. Mill-hemmhekk diversi persuni bdew jindunaw li ma kinux waħedhom f'din il-kwistjoni, tant li fetaħ grupp fuq Facebook li tilqa' in-nies b'din l-istess kwistjoni. Diversi nies Maltin qed jispiċċaw jiġu arrestati f'pajjiżi barranin minħabba li ma jkollhomx flus fuqhom biex iħallsu il-lukandi. Hemm persuna maqbuda l-Filippin bħalissa ikkuntattjat ma' Benny il-ħadd, eżatt qaltula ma nafx. Iġifieri u dit fej qalula x'immarret qiegħda fuq island iżolata jaċċettaw flus biss, qiegħda b'żewġ titfal żgħar, qalula titħallas 1,000 euros every day. Sa dan it-tant sa ftit jiem ilu il-laqat biex jikkonvinċu biex wieħed isir membru f'din l-iskema kienu għadhom qed isiru minkejja dan kollu. B'hekk diversi vittmi baqgħu jissieħbu mingħajr ebda ħiel li dan kollu qed iseħħ. Net News ipprova jikkuntattja lil Bernadette Gawci diversi drabi ma dan kollu l-ebda drabi ma kien hemm risposta. Min-naħa l-oħra, is-sit tal-kumpanija Michael Tolan jinsab infittex mill-pulizija biex jinvestigaw dan il-każ. Iżda dan jidher li ħarab minn Malta f'dawn l-aħħar jiem. Il-kumpanija f'Malta bħalissa tinsab magħluqa.